Mela xieħat li l-tajt miegħu xi ġranet ilu daħħal l-ħsieb ġa moħħi u l-ħsieb huwa jekk dan li nagħmel huwiex twil wisq kull episodju. Permettu ieħor għalkemm issa għaddew anke 15-il sena minn meta bdejt nagħmel dawn, dejjem żammejtu madwar 20 minuta. U qed naħseb li forsi jkun aħjar li jkun iqsar ukoll. Ma nafx, m'iniex ċert. Tal-lum l-istess durata tas-soltu, ġifieri minn hawn 20 minuta oħra inkunu wasalna biex nispiċċaw. Din hija l-poddar numru 560 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-poddar tal-lum se nisimgħu minn Dave Jr., Leontin flimkien ma' Alex Vella Gregory, The Velts u David and the Elites. Biex nibdew illum għandna d-djur.
Is-silta ukoll minant id-djun rekordjata live hemmhekk mit-tnedija tal-album tagħhom il-ħlas tlaqana għal poddat oħra fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant, numru 560 illum id-dettalji bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq Toni Sant fejn isibu wkoll videos individwali għal kull waħda mis-siltiet li għandna kif ukoll il-poddati l-oħra kollha li hemm f'din is-sensiela 560 issa b'kollox b'dik tal-lum allura jekk ikolkom tisimgħuhom naħseb jien li joħdulkom anka diversi ġemat. Imma li nkomplu bil-poddata mill-ewwel għandna poddata mimlija materjal prattikament kollu ġdid għalkemm għandna anka xi ħaġa xejn differenti wkoll minn hawn ftit ieħor, il-ġdida ta' Dave Jr. Din jisimha She. Dave Mela, jew aħjar Dave Jr. mek bis-silta tiegħu She. Permezz ta' dik il-website li semmejtilkom l-ewwel ġifieri ToniSant.com mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi jiena nħu biex dejjem nisma' minn għandkom semmijaw segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati u tistgħu ssibuni wkoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, insomma huwa faċli ferm biex issibuni anke bil-YouTube u tagħmlu kuntatt miegħi nħu biex anke b'mod partikolari meta tiġbdu l-attenzjoni lejn xi ħaġa oħra li nkun anke nista' ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Is-silta illi ġejja fil-fatt hija xi ftit mhux tas-soltu u taqaf kważi f'din il-kategorija għalkemm wara forsi anke norbtuha ma' xi ħaġa oħra wkoll. Hija l-verżjoni l-ġdida illi qiegħda tkanta il-kantanta Leontin flimkien ma' Alex Vella Gregory ta' kompożizzjoni ta' Charles Clouse li tħodna lura għal-1962. Oriġinarjament rekordjata minn Teriel Bencini u magħrufa bħala L-Emigrant, il-kanzunetta jisimha Narak mill-ġdid. Din hija l-verżjoni ta' Leontin. Hawn qegħdin lesti għadwana indawrin bulidna mana f'qalbna qegħdin tant nitnedu għax minna twelidna
se nitbedu kellna nitilqu kontra qalbna ma nerġaw lura xi darba is-sema żgur jisma'na o kif nista' ninsik maħbuba Malta naħseb jien dejjem fik il-bot minn Malta ta' kuljum noħlom bik oċkejkna gżira għalkemm fik jintwellit se nħallik bla marit minnek konta qalbin frit għalkemm li xmajjara dajjar muntanji ġo fik Malta m'hemmx imminti pajjiżi imsejna imbirka inwelsint mix-xemx l-aħħar tislim antik ħelwa Malta l-aħħar tbissi malik għażiża Malta mal-addio lentik ja art welidi naħseb li jkun aħjar ngħidlek bis-sorvwar għax inti id-dar għax inti id-dar għax inti Leontin akkumpanjata minn Alex Vella Gregory bis-silta Narak mill-ġdid l-Emigrant. U din hija maħuda anka mill-spettaklu illi se nkunu qegħdin nippreżentaw fil-Kavallier ta' San Ġagbu fi spazju kreattiv propju fil-ġranet tal-millenju ta' Charles Close illi huma is-27 ta' Settembru u il-ġranet ta' warahom ġifieri anka 28 u 29 ta' Settembru għax propju fis-27 ta' Settembru ta' l-2019 ġifieri din is-sena li qegħdin fiha Charles Close jala mit-sena minn meta twilet. U din iċ-ċelebrazzjoni ċentenarja tajjeb anka il-norbtu għamma l-M3P, il-Malta Music Memory Project, minnant il-Multimedia Memory Preservation li sibuħ fuq m3p.com.mt. Bekk nistaw ankissa naddu għal-silta illi miss, illi hija xaħġa kompletament differenti minn dak kollu li kellna sissa fil-poddata tagħna llum, hija l-ġdida minnant il-grupp The Velds. Din jisimha Breastfeed. Who's
Breastfeed mek mela minant The Velts. U fadalli ċans li anka il-kom silta oħra fiex nalqu il-poddata tana l-lum ukoll, din ġibid l-attenzjoni leja propju minn kitab il-klim taħħa li huwa Toni Sant, kittib ta' kanzunetti prolifiku ferm, f'dawn l-aħħar anka aktar minn 45 sena jekk mhux 50 sena issa. Se nisimgħu il-silta ġdida li kitab li jisimha minn issa lem, dawn huma David and the Elites. Proċess maġġ, pronta l-medja, proċ molest biex jisma. Lajta skandlu, tisboq leħreġ gwaj, tispiċċa mejjet ħaj. Anki jekk mill-qorti toħroġ ħieles, ma nafx kif jitnadda f'dan it-tajn. Dejjem ħdimt u qatt ma fittixt glorja, kont maħbub nistinka għall-oħrajn. Min issa ser ngħix fl-infern, mal-kotrankum bħal skart, ma nerfas wiċċi mill-lar. Mhux biss id-dinjità, kull kliem serenità, l-impik ninsieħ ukoll, għax min ser iżomm lix-xogħol. Min issa fejn sensi b'kemm, bil-ħbib li ma basrux, fil-qorti ma jemnux. Bis b'dama kbira fik missir jekk jien għadem, f'dan il-moment ninsab taħħak met il-qarriq, tefani f'dan ix-xbik u ħajti frak dal-waqt tintem min issa min issa mala fama bil-malizja kif spiċċajt il-vittma min dil-gidba, gidba tisraq ġieħ, tassew messejt il-qieħ, mulej taf li dassa li pjerrini, dejjem ġust għal-membri ħdimt ħerqan, omri red bl-eżempju rbaħt fiduċja, soċjetà li qatt ma tobsorda. Min issa fejn sensi b'kemm, il-ħbib li ma basrux, fil-qorti ma jemnux. Bis b'dama kbira fik missir jekk jien għadem, f'dan il-moment ninsab taħħak met il-qarriq, efani f'dan ix-xbik u ħajti frak dal-waqt tintem min issa min issa U minn is-salem minant David and the Elites, għana ġena f'tmim tal-poddata tal-mukol fil-sensila ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darbohra jiena nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com, u nerġgħu niltaqgħu minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa.